Dak illi jistqar il-kap eżekuttiv stess tal-Alitalia huwa jiena nemmen huwa ta' tħassib kbir mhux għall-oppożizzjoni biss, però nemmen ukoll għall-ħaddiema tal-Ermolta u anki għall-stakeholders ewlenin fil-qasam tat-turiżmu. Il-kap eżekuttiv tal-Alitalia qal illi l-Alitalia bħalissa qed titlef 500,000 € kuljum. 500,000 € kuljum. Jiġifieri f'sena l-Alitalia tkun qed titlef 180 miljun. Li essenzjalment meta wieħed iqablu mat-telf kumulattiv li għamlet l-Ermolta matul dastin kollha li kien ta' 60 miljun, wieħed jibda jifhem il-kuntest u l-ammont kbir ta' telf li qed tagħmel l-Italja u kif dan jista' jimpatta. Għalhekk nemmnu illi fil-kuntest preżenti l-għażla tal-Italja bħala s-sieħeb strateġiku b'mod partikolari minħabba li l-Gvern qiegħed jipproponi li jbih nofs l-isħma tal-Ermolta lill-Italja f'dan il-kuntest aħna nemmnu illi l-Gvern għandu jirrevedi il-pjani tiegħu. Jekk jekk ix-shareholders tal-Italja mhux ħajġorru ebda riskju, dak ir-riskju ħajġorruh il-taxpayer Malti, ħajġorru l-ħaddim Malti u ħajġorru l-industrija tat-turizmu. Aħna dejjem sħaqna l-lesti li niddiskutu il-proposti tal-Gvern, però lesti niddiskutuhom ukoll f'kuntest fejn il-Gvern jikkonsidra investiment lokali. Il-proposta tagħna tibqa' il-proposta ewlenija tagħna ngħid tibqa' dik illi il-Gvern jikkonsidra illi jistieden lis-settur privat, lis-settur tat-turizmu, lis-settur kummerċali biex jinvesti fil-linja nazzjonali tal-ajru biex bekk inkunu nistgħu nagħtu aktar serħan il-moħħ lill-ħaddiema tal-Ermolta, lill-familji tagħhom, però wkoll lil dawk l-operaturi u l-ħaddiema li joperaw fil-qasam tas-settur tat-turizmu.